Joseph Muscat qal li ma jaqbilx ma' Delia li Malta għandha ssir il-post fejn jinġibu l-immigranti kollha. Qal dan fl-intervent li għamel fuq One Radio il-ħadd filgħodu fejn irreaġixxa l-aħħar dikjarazzjoni tal-kap tal-opozizzjoni li issa jrid lil Malta bħala ċentru ta' salvataġġ għall-immigranti. Dwar l-immigrazzjoni il-gvern huwa konsistenti fl-attitudni u l-politika tiegħu. Dan b'differenza għall-oppożizzjoni li mifxula u li tibdel id-deċiżjonijiet minnhom għal għada minn estrem għal ieħor. Spjega kif fil-waqt li l-ġimgħa l-oħra l-kap tal-oppożizzjoni ppożizzjona lil Partit Nazzjonalista fil-kamp ta' partiti populisti u li għandna nagħlqu l-bibien u nagħmlu l-ħitan, f'daqqa waħda l-bieraħ jgħidilna li fil-fema tiegħu pajjiżna għandu jsir iċ-ċentru ta' salvataġġ tal-Mediterran. Jiena nemmen il-territorju tagħna terren l-art hija ċkejkna. Tal-baħar huwa kbir. Il-proposta tiegħi illi aħna nkunu minn ta' quddiem. Illi ġol-Ewropa nitkellmu bleħen sod u ċar. U ħanamel anka fil-ġranet li ġejjin meta hemm is-summit Ewropew illi ħanattendi. Illi fil-waqt long term plan illi ninvestu Malta fost l-oħrajn għandha tara kif tagħmel biex tixpruna tkun ċentru ta' salvataġġ. Dan ifisser li għal Adrian Delia l-immigranti għandhom jiġu salvati u jinġibu Malta, imbagħad naraw minn Malta se jsir minnhom. Il-Prim Ministru qal li assolutament ma jaqbilx ma' din l-idea. Joseph Muscat qal li kieku dak li qed jipproponi Adrian Delia iseħħ Malta ssir target għat-traffikanti li jimmiraw li jġibu l-immigranti mill-ewwel f'pajjiżna. Ma naqbilx ma l-idea tiegħu ta' kif mar estrem wieħed il-ġimgħa li għaddiet. U f'daqqa waħda wara li qal kritika għal punt estrem li jagħmel il-ġimgħa li għaddiet, il-pendlu xaqleb totalment fuq l-estrem ieħor illi insiru hawnhekk xi hotspot Ewropew fejn kull dajsa tal-immigranti tinġib hawnhekk u mbagħad naraw x'nagħmlu bihom le. Jien mhuwiex dik il-viżjoni ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li minflok Malta għandha tkompli bil-politika ta' sens komun li tadotta llum. Huwa saħaq li fejn ikun hemm il-bżonn ta' salvataġġ Malta lesta li tagħmel dan, imma mhux ħanitlu aħna biex inkunu l-post fejn ħadd ieħor jitfa' l-affarijiet fuqna. Aħna li kieku dawn il-persuni qegħdin jerqu jew qegħdin fil-periklu, aħna bla dubju ta' xejn illi nagħmlu xogħolna f'dan ir-rigward. Imma żgur jekk dawn il-persuni għaddejjin biex jmorru l-Italja, aħna m'għandniex dritt illi waqfuhom u ma nistgħux iwaqfuhom. U ma jistax ikun li l-esponenti tal-Gvern Taljan jippruvaw jitfgħu fuq Malta ħtija li aħna m'għandniex. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar dikjarazzjonijiet li għamel il-Prim Ministru Taljan fis-Senat dwar il-każ Deċotti. Qal li l-Gvern Malti protesta kemm formalment u anke permezz ta' stqarrija u għal darb'oħra spjega d-dettalji tal-każ u x'jgħidu l-liġijiet internazzjonali.